Matul dawn l-axar 560 jum, fil-pajis kollha tal-Unjoni Ewropea kienem zida fil-prezz tal-petrol u tal dizil Iżda minn kajadan, statistika maħruġa mil-Kommissjoni Ewropea zvelat kif kienet Malta biss liżammet li istess prezzijiet stabli minn jannar tal-2017. L-unika eccezzjoni kienet il finlandja fejn kienem tnaqqis taċentizmu fil-prezz tal dizil Meta wieħed jenalizza din l-istatistika, jinduna l-lan fil-prezzijiet kien fil-Svezja li kellu żieda ta' 4 ċentezmi fil-prezz tal-petrol u d-dizil. Minnaħal-ohra fil u fil greċa kienem l akbar żieda ta' d-dizil bit li 20 ċentezmu. fil waqt li fil kien kienem l akbar żieda fil-prezz tal-petrol bit 20 l istabilta taf pajizna min internazzjonali, internazjonali u li waslet grazzi għal hidma sfiqa ta' diversi autoritajiet sarfet biex fl axar mill l ikun ikunem aktar flus fi il il familji Maltin u Danek kif għal-familja medja, it-naqiz li kienem f'dawn il-prezziet wassal għal-spizza għan għasta 600 euro fis sena metamqabbel ma' l-prezziet li kienem f'April tal 2013. Intant, kontrast konsiderevoli ma' l-prezziet tal-lum, bejn l-2008 u l-2012 il-prezziet tal-petrol u d-diesel f'pajizna kien zid bid doppju ta' żieda li kienem fil-pijja tal-Unjoni Ewropea. Dakizmin, familja medja kellat ħalla zida ta' madwar 100 euro fil-xar fuq fuel.